L-ewwel nilqawhom għal din is-sena skolastika li huma għandhom għall-istudji tagħhom. Aħna l-intenzjoni tagħna hawnhekk hija narfuhom rigward l-MCAST branch li għandna għax aħna hawnhekk ġejna rikonoxxuti bħala organizzazzjoni anke ġewwa l-MCAST għandna John Workers Union Youth MCAST branch. Fil-waqt li narfuhom illi huma jekk ħajibdew l-apprentistat tagħhom jew anke għandhom part-time huma ma jinsabux weħidhom illi jistgħu huma fil-fatt ikollhom problemi rigward ix-xogħol, il-post tax-xogħol jistgħu saqsu lilna u javviċinawna. Apparti minn hekk min huwa bi student u għandu apprentistat waqqas part-time, jistgħu wkoll jieħu sehem fit-training li aħna nipprovdu ġewwa l-union fuq modi regolari. Nagħmlu diversi courses fosthom anke employment law jew inkella award in industrial relations fejn huma bħala membri jistgħu jipparteċipaw b'xejn. Apparti minn hekk anke jkollna exchanges permezz tal-Erasmus Plus fejn aħna nibatuhom barra minn Malta u l-kostu kull spiża aħna nkopru ilhom, dan kollu parti mill-membership tagħhom. Ġifieri apparti li aħna ngħinuhom għad-dinja tax-xogħol biex ninfurmawhom rigward id-drittijiet tagħhom, għandna rwol ukoll edukattiv fejn inkomplu nsaħħu l-istudenti l erba' tim oħra huma ħajkunu ħaddiem għax għalhekk qegħdin jistudjaw fl-aħħar mill-aħħar. Sabiex insaħħuhom aktar bl-abiltajiet permezz tal-edukazzjoni u l-arfin tagħhom. Ninfurmawhom ukoll meta jkollna konferenzi li qed niftħuhom għall-pubbliku sabiex huma jipparteċipaw, meta huma jiġu hemmhekk ikun hemm kelliema differenti li ġejjin minn awtoritajiet differenti u professjoni differenti fejn ikunu jistgħu jipprovdulhom informazzjoni li ħatgħinhom iktar anke l-iskola tagħhom u meta jiktbu forsi t-teżi jew hekk. Għaldaqstant, aħna niġu hawnhekk biex inkomplu nqassmu din informazzjoni u biex huma jkomplu jissieħbu magħna.